għatawn ċittadini li għadhom ma jagħmlux distinzjoni bejn l-affarijiet li jaqgħu taħt il-kompetenza tal-Unjoni Ewropea u dawk li le. Għal dan il-kap tal-Mużek Vanni Xwiereb fil-laqgħa li ssir darbtejn fis-sena għal Core Group u li matula jingħata rendikont ta' diskussjonijiet li jkunu għamlu ma' gruppi u assoċjazzjonijiet diversi. Vanni Xwiereb qal li din is-sena kien hemm taħlita tajba ta' nies li kontribwixxew fid-diskussjonijiet, inkluż il-bdiewa li tkellmu dwar is-sitwazzjoni partikolari tagħhom u li esprimew il-fatt li għas-settur tal-bidja b'differenza minn setturi oħra, is-sħubija fl-Unjoni Ewropea ma kienx qed igawdu minnu daqs setturi oħra. Minn dan l-eżerċizzju ta' konsultazzjoni ħareġ li setturi differenti għandhom idea differenti u li hemm bżonn li jsir aktar sforz sabiex iċ-ċittadini ikollhom rwol aktar attiv dwar materji li jmissu l-ħajja tagħhom. Ħafna mis-setturi semmew in-nuqqasijiet f'dik li komunikazzjoni fejn anke nispeċjalisti fil-qasam isibuha diffiċli biex jifhmu l-lingwaġġ li jintuża fih dan l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Mużek qal li s-sistema ta' one size fits all li titħaddem fih dan l-Unjoni kultant tiżvantaġġa pajjiżi żgħar bħal Malta. Tul il-laqgħa saru wkoll diskorsi mill-Ministru Helena Dalli u mill-Prim Ministru b'Muscat jgħid li ma rridux ninfaxxaw rasna qabel naqsmuha f'dak li għandu x'jaqsam mal-fondi li tista' tieħu Malta għas-snin li ġejjin.